Il-Forzi Armati ta' Malta xejnu allegazzjonijiet li deru fil-medja Taljana. Rapport li qalu li minħabba nuqqas ta' koordinazzjoni fl-operazzjoni ta' salvataġġ mietu 3 persuni u 2 oħra sfaw niesa. Il-medja Taljana tkellmet dwar dak li ġara nhar is-7 ta' Ġunju li għadda waqt operazzjoni ta' salvataġġ fuq il-baħar. Huma allegaw li l-immigranti tilfu ħajjithom minħabba li l-Patrol Boat Maltija telqet minn fuq il-post biex tassisti operazzjoni ta' salvataġġ oħra. Iżda maġistrat Taljan qal il-Forzi Maltin ma kellhom ebda ħtija. B'reazzjoni għal dawn l-allegazzjonijiet il-Forzi Armati ta' Malta qalu li kieku l-Patrol Boat P23 ma intervinitx biex salvat 128 persuna li kienu abbord dingi li kienet jereq li mwiet kienu jkunu ħafna ikbar. Fil-waqt tal-inċident inserta dejt tanker MV Orient fil-viċinanzi fejn alloka dingi li fuq ikun hemm għal 120 immigrant. Immedjatament il-Patrol Boat P23 għenet sabiex kienu salvati l-immigranti fil-waqt li ġew provduti life jackets u anke ilma. Fl-istess ħin iżda l-Patrol Boat irċiviet istruzzjonijiet sabiex tassisti dingi ieħor li kien f'diffikultà u abbord kien hemm 128 immigrant. Kien hawnhekk li l-Patrol Boat telqet minn fuq il-post wara li rat li s-sitwazzjoni tal-ewwel dingi deret taħt kontroll u kien taħt il-kustodja tat-tanker Orient Star. Sa dan it-tant Orient Star ingħata istruzzjonijiet biex jabbil il-120 immigrant li kienu jinsabu fid-dingi. Il-P23 rnexxilha tinterċetta dingi ieħor li kien 25 mill-nautiku bot bl-immigranti kienu salvati b'suċċess waslu Malta abbord il-P23 kmieni l-għada filgħodu.